Ixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, imma issa irġajtu lura għand ir-raj u lassi issa ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġu. Jiena hu r-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jiena naraf lin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak u ħalliel brigant. Imma min jidħol mill-bieb u r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ leħnu jisimgħu u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Dil-parabbola qalilhom Ġesu iżda ma fehmux x'ried jgħidilhom u għalhekk Ġesu reġa' qalilhom tassew ngħidilkom. Il-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk li ġew sa issa qabli huma ħallelin, briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi jisalva u jekk jidħol u joħroġ isib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jien ġejt biex intom ikolkom il-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-ferħ tal-għid li qegħdin ngħixu f'dawn il-50 jum għaliex illum it-tajjeb ngħidulu ħażin. It-tajjeb nistħu minnu u l-ħażin ngħidulu tajjeb. F'dan il-kuntest Ġesu jagħmel żewġ ġbijat. Ippruvaw ftakruhom. Mument minnhom waqt li qed jgħid jien raj tajjeb, il-kapitlu 10 jgħid jien bieb, jiena il-bieb, min jgħaddi jidħol joħroġ minn dan il-bieb. Ikun daħal fir-reċint tal-maqjel u jgħid ukoll jien nieħu ħsieb, jien il-gwardjan, jarfu leħni, jisimgħuni. Dawk huma iż-żewġ kelmiet li qed jgħid Ġesu illum Vanġelu importanti. Ħanitilqu bil-mod. Il-kapitlu 10 ta' San Ġwan iħallina qabel nidħlu għalih li l-qassisin, il-kbar, il-kittiba u l-Fariżej bdew jgħiru għalih. Bdew ifixkluh.
bdew jindunaw li n-nies qed jindunaw li għandu kliem għall-ħajja. Li Ġesu qed jgħid kelmiet li ħadd ma kien qalhom qabel. Allura bdiet lejra u lejra ġabitlu l-invidja għax qed jgħallem it-tajjeb. U għalhekk Ġesu jgħid dawk il-kelmiet illi jgħidilhom isma' attenti li ma bieb se tgħaddu minnu għaliex hawn il-ħallelin u l-briganti. Isma' l-kelma hekk li jgħid Ġesu, tassew ngħidilkom. Min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn x'imkien ieħor dak hu ħalliel u brigant. X'qed jgħid? Jekk Ġesu qed jgħidilna jien il-bieb ejjew ngħaddu minn din l-esperjenza. Ejjew nidħlu jew noħorġu permezz ta' Kristu. Kif tinduna li inti għandek il-Kristu? Jekk tinduna li ġie l-ħalliel u qallek u billi tkisser familja, nisraqlek il-paċi ta' qalbek. Il-ħalliel li jara li inti għandek valur jisraqlek il-valur tas-sewwa u tibda tgħix fil-gideb, pereżempju. Il-ħalliel li ikollok il-paċi u l-innoċenza u l-ferħ fil-qalb tiegħek u tgħidda xi dwejjaqu. Da kif qed inħossni hekk? Da kif għandi l-kuxjenza tniggiżni? Ara, Ġesu qed jgħid intlaqat mill-brigant. Ġie l-ħalliel u seraqlek il-paċi u jkompli jgħid Ġesu min jidħol mill-bieb u għar-raj tan-naċ. U aħna rridu nfittxu lilu. Kemm għandhom bżonn iż-żgħażagħ tagħna, aħna s-saċerdoti, nisimgħu l-leħen ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn il-familji llum, hekk xi stil ta' ħajja qed ngħixu Malta. M'hemmx għalfejn nitbiedu. Art welidna. Il-valur tal-fedeltà fi żwieġ jew tagħna s-saċerdoti fejn hu? Il-valur ta' dak li hu tiegħi u ta' ħaddieħor ma nisirqux. Ta' ħaddieħor. Il-valur illi ma nużax is-social media biex inkisser jew immarrat il xi ħadd. Ara, is-serq tad-dinjità, is-serq tal-verità u nweġġew persuna. Dawk huma l-ħallelin u l-briganti li ma jħallukx tidħol fir-reċint fejn hemm ir-raj illi meta niltaqgħu miegħu nkunu nistgħu ngħidu il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Ħanispiċċa. X'in jitkellem mir-raj Sant Wistin waqt li qed jikkummenta dan jgħid jisimgħu leħnu u jarfuh u jġib din ixbija. Fi żmien Ġesu ir-raja personaġġ importanti kienu jieħdu lejn il-bir id-diversi merħliet. U allura qalb ix-xemx jew il-ġurnata imorru jixorbu fejn hemm lajn. Impressjonanti. X'ħin ir-raj jgħidilhom minkejja li jkunu mħaltin il-leħen tar-raj jarfuh u jimxu warajh. Għadna narfuh il-leħen ta' Ġesu. Il-lejla xi trid tgħidli? Semmali leħnek. Ġesu kellimni. Iftaħ li għajnejja. Iftaħ li qalbi. Inti r-raj tiegħi u biex jagħlaq il-Vanġelu. Attenti għax dawk li ġew qabel briganti ħallelin, imma jien ġejt ħajitla fuq is-salib biex lilek jagħtik il-ħajja u ma kienx biżżejjed. Ħanarġa' naqra. Ma kienx biżżejjed. Ġesu, mhux tal-ħabba gozz. Ma jtinix il-loqom jew iż-żejjed, isemgħu x'jgħid. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol
joqtollok il-paċi, jisraqlek is-salvazzjoni, u mbagħad jgħid imma jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja. U m'hemmx full stop, u l-ħajja bil-kotra. Tafu xi fisserux? Nibdew ngħixu minn hawn biex naslu għall-milja. Il-Madonna ta' Pinu dak li ġiet qaltilna. Il-ħajja tibdaw imma ma tispiċċax hawn. Il-mewt mhix il-full stop tagħna. Ġesu tala fuq is-salib biex miet ħalli l-qabar vojt u bħalu Marija. Ħarsu lejja f'dak il-kwadru. Il-kwadru li l-istedina tiegħu hawnhekk kienet kelma waħda, mhux itlaq minn qudiemi, mhux intaqal bil-briganti, mhux intaqal bil-ħallelin, mhux intaqal bid-dnub, mhux intaqal bil-mewt. Il-Madonna tiftaħ idejja tħares lejna u tgħidilna ejja għand Ġesu, ir-raj is-sabiħ u imxi warajh. Amen. Issa ħanamlu l-kredu, ħanamluh differenti fl-lejt, mbagħad ninżel inrox lill-manbirek fuqkom. Għall-ewwel domanda ngħidu iva niċħat, imbagħad 3 darbiet iva nemmen. Tiċħduh lix-xitan. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marija Verġini, bata, mietu difnuh, qam minn bejn l-imwiet u jgħat fin-naħa tal-lemin ta' Alla, iva. U temnu fl-Ispirtu Santu, il-Knisja mqazza u Kattolika, xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem, din il-fidi tagħna. Dini il-fidi li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Namlu s-sinjal tas-salib waqt li jintrax l-ilma. U l-mulej. Li Ġesu u il-mulej. Ejja Spiritu Qaddis għallimna nitolbu. Ngħidu grazzi għal Papa fil-vjaġġ twil impenjattiv ġewwa l-Afrika, il-futur tal-Knisja, kontinent importanti. Kompli jgħinu u dawlu ħajkompli jurina triq ta' dialogu, ir-rispett u l-paċi. Nitolbu ismana għal marit fid-daru fl-isptar, fir-ruħu fil-ġisem. Nitolbu. Nitlob għal dawk in-nies li jgħidulna nitolbu għalihom, hawnhekk hawn ftit mill-intenzjonijiet mill-ħafna li jħallu n-nies bil-miktub f'riġlejn il-Madonna. F'kull envelop ikun hemm storja ġrajja ta' xi ħadd li jrid jiftaħ qalbu ma' dil-om. Nitolbu għalihom. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk l-irġiel u n-nisa, il-volontiera. Hekk dan il-lejl kien hawn grupp ta' irġiel mill-parroċċja tax-Xewkija jaħdmu bil-lejl biex inatfu l-Knisja. Propju l-prospettiva prinċipali. Sigħat x'in il-Knisja tkun magħluqa hekk jiċċaħdu mill-familji tagħhom u b'mod volontarju biex is-santwarju nżommuh b'mod dekorus u dinjitus. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek.
Dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Min għandu l-karta tal-kant, ħansibu l-karta tal-kant numru 5. Ħansibu numru 5 min għandu l-karta tal-kant ħankantaw fl-imkien isa. Alleluja, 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 alleluja. Fi qlubna u ħitana, taħajju ranfaru. U malil ferħana tal-anġli natu kaj Alleluja, alleluja, alleluja. Talbna mulej mimli bħeġġa mal-offerti tarwieħna safjin. Alleluja, alleluja, alleluja. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Għatina mulej li dal-misteru tal-ejt, għanqalna ħalli roddulek ħajr biex il-fidwa li tajtna tibqa' taħdem fina bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna biex dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, imma f'ferħa akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf, reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dal ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek qaddis. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna floli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha. Għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tijak mulej sama tiġi. Għalek aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid. Iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fih int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin waqt li ngħidu ħaruf talla. Ħenna għalina. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Għamel li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek, tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaluf talla, ir-raj it-tajjeb. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej.
sa il post ved nanno alenia, gloria uforia. Christu amil meu, Christui saltan mai, Halleluja. Lilla bilferh incantam, an yatarat dilhair nanu lilmulein, haneres udimu bilferh vintam afalmna, hananu an yajdida lilsidis semawlar. Lilla bilferh incantam, an yatarat dilhair nanu lilmulein, yifirhu lmuntani, yifirhu sijar kolla, yifirhu l'art wissema bilkobor talmulein. Lilla bilferh incantam, an yatarat dilhair nanu lilmulein, yisebbu lilismu la safar taleri, lilismu yisebbu l'kwikeb bil-fjuri tal-widin. Lilla bilferh incantam, an yatarat dilhair nanu lilmulein, hananu fuq l-arpa bisebħ tal-awatiju, ħanfaħru l-kobor tal-malkan tal-idlijiet. Lilla bilferh incantam, an yatarat dilhair nanu lilmulein. Sa namlu ftit skiet, ekkun indunaw li Ġesu li ġie siket għandna jista' jkellem il-qalb tagħna. Nitolbu mulej inti r-rajt tajjeb tagħna, ixħed ħarsa ta' sliem lejn il-merħla tiegħek, qiegħed fil-merat ta' dejjem lil dawk li inti fdejt b'demmek il-għażiż bi Kristu Sidna. Amen. Friġlejn il-Madonna ta' Pinu se nitolbu għalik. Inti li tkun issegwina mid-dar, mill-isptar, li l-imminxtutna, partikolarment l-emigranti tagħna, fit-talba li talmet il-Madonna hawnhekk ta' 3 Ave Marijiet. Ukoll għal min irid minkom wara mistednin nidħlu fil-kappella għal min għandu xi okkażjoni partikolari
jew jixtieq jagħmel grazzja talba partikolari, inwassal it-talb tiegħi ukoll għalikom. Int li tlabt grazzja u ma qlajtx. Għalik, inti li taħseb li Alla insik, il-Madonna żgur li għadha tiftakar fik permezz ta' bina Ġesu. Nar l-ewwel ta' Mejju hawnhekk il-quddies ikun fis-6:15, fis-7:30, fit-8:30 u fil-11 ta' filgħodu. L-aħħar waħda tkun fis-6:30. Intom ħerġin tistgħu tieħdu littra tas-santwarju li tkellimkom dwar iċ-ċenaklu li qed jifforma ruħu hawnhekk fis-santwarju. U għalhekk komplu jitolbu għalina partikolarment nhar it-tnejn meta ninaqdu hawnhekk fit-talb is-saċerdoti li naqdu lil tant Pellegrini, ir-reliġjużi, is-Sister Sorsolini, imma wkoll nies lajċi li qegħdin jgħinuna biex fil-pastorali natukom servizz kif hu xieraq f'dan is-santwarju. Il-mulej magħkom, tinżel fuqkom il-barka ta' Alla, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej Adisa Maria Malla. Nselmula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Slim għaliko, Verġni mqazza, int li dert li l-Bernardina ġewwa l-grotta min ta' Lourdes biex imħabtek hemm turina.